Nawguratukom il-lejla tajba. Din hija xandira diretta mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu fl-Arpawdex, fejn se nwaslulkom bħal kull nhar ta' Ħadd il-Lectio Divina, it-tifsira tal-kelma ta' Alla fil-liturġija tal-kelma tal-lum ir-rabaħat ta' matul is-sena. Il-Lectio il-lejla sejra titmexxa mill-Biblista Monsinjur Anton Mizzi. Nagħtu bidu billi inkantaw flimkien mal-kor l-innu Kun int id-dawl. Nitolbu. U Alla inti tajtna li matul dan iż-żmien tas-sena nimxu ma' Ebnek Ġesu mimli bl-Ispiritu Santu li jħabbrilna l-miġja tas-saltna tiegħek fostna ħalli nilqgħuha bi spiritu ta' indiema u fidi. Għatina li nisimgħu il-kelma setana tiegħu li ma twassalniex biex taġġibna imma tqanqalna biex nikbru fil-fidi u narfu l-qawwa tiegħu li tenna, nelbu kull spiritu ta' ħażin li jeddidna u li jfixkilna li ngħixu fl-imħabba lejk u lejn ħutna l-bnedmin. U hekk insibu fih il-fejqan tar-ruħu tal-ġisem tagħna minn kull deni u mart li jakkisna. Fuq kollox irridu nibqgħu nroddulek ħaj għal dak kollu li għamilt u tkompli tagħmel magħna. Dan nitolbuh bi Kristu Sidna. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu u d-dixxipli tiegħu daħlu Kafarnawm. Malajr f'jum is-Sibt daħal fis-sinagoga u qatt jgħallem. In-nies baqgħu mistaġbin bil-mod tat-tagħlim tiegħu
għax beda jgħallimhom bħal wieħed li għandu s-seta u mhux bħal kittieba. Mela jkun hemm fis-sinagoga tagħhom raġel bi spirtu ħażin u qabad jgħajjat u jgħid: Aħna x'għandna x'naqsmu, Ġesu ta' Nażaret, ġejt biex teqridna? Jien naf min int, il-Qaddis ta' Alla. Imma Ġesu ikmandah: Iskot, oħroġ minnu. Imbagħad l-ispirtu ħażin li r-raġel beda jħabbtu ħafna, għajja tajta kbira u ħareġ minnu. U l-kol staġbu u bdew jistaqsu xulxin u jgħidu: Dan x'inhu? X'tarim ġdid moti bis-seta? Sal l-ispirti ħżiena jikmanda u huma joqogħdu għalih. U l-fama tiegħu malar xterdet mal-imħawi kollha tal-Galilija. Il-kelma tal-mulej. Mela llum għall-konsiderazzjoni tagħna għandna dan it-test ta' San Mark, kapitlu 1 vers 21 u 28, illi ikompli mal-qari tal-Vanġelu li rajna nhar il-ħadd li għadda t-tielet ħadd, vers 24 u 20 u jkompli miegħu. U din li ħanikkonsidraw illum ħafna jikkonsidraw bħala ġurnata tipika fil-Ministeru ta' Ġesu, li tibda wara li arrestaw lil Ġwanni bis-sejħa inizjali ta' Ġesu għal bxara tajba indmu u emnu fl-Evanġelju, u anke bis-sejħa ta' l-erba' sajjida bħala l-ewwel dixxipli. Il-Vanġelu ta' Mark fih sens kbir ta' urġenza u immedjat. Ġesu u persuna ta' azzjoni u ġrajiet qishom jiġru bħeffa waħda wara l-oħra. U iż-żmien jitlob azzjoni f'waqta b'mod essenzjali, issa li s-salġna talla waslet fil-qrib. U bil-wasla ta' Ġesu f'Kafarnaum u jibda il-ħidma tiegħu ta' tagħlim u fejqan. San Mark għandu mod vivaċi li beħ jirrakkonta l-ġrajiet
qisu bħeffa jaġġel bla nifs. Insemmu bħala eżempju l-użu ta' kelma li fl-ewwel kapitlu juża xi 11-il darba. Kollox San Mark juża iktar minn 40 darba. Il-kelma minnu fih malajr bil-Grek etus għalkemm f'xi drabi tfisser inqas qawwa imbagħad. U Mark juża dan l-avverbju minnu fih malajr b'żewġ funzjonijiet differenti, funzjoni temporali ta' żmien u funzjoni stilistika. Forsi San Matteo u San Luqa juża iktar fl-ewwel sens temporali. Biex nagħti eżempju fl-ewwel kapitlu fil-vers 10 u minnu fih u għatila mill-ilma rajs mewet jinfetħu. Vers 12 minnu fih l-Ispirtu ħarġu fid-deżert. Vers 18 u minnu fih telqu xbiek u marru warajh. Vers 20 u minnu fih sejħilhom. Fit-testana tal-lum juża 3 darbiet fejn tista' tfisser malajr, fejn binqas forza imbagħad. Is-silta tal-lum allura tiddeskrivi l-attivitajiet li huma qiegħda fil-qafas ta' ġurnata mimlija ġrajiet li tikkonsisti prinċipalment f'tagħlim u fejqan u turi il-ħidma salvivika tal-Messija billi Ġesu ikeċċi x-xjaten, ifejjaq u jgħallem. F'din is-silta qed nittrattaw mill-ewwel miraklu li nsibu fil-Vanġelu ta' Mark. Kull evanġelista jirrakkonta il-ħajja ta' Ġesu b'mod distint, kemm fuq livell letterarju u anke fuq livell teoloġiku. Kull evanġelista għandu l-istil letterarju, jiġifieri l-mod kif juża l-lingwaġġ li joħloq l-istil karatteristiku tiegħu. Imma anke fuq livell teoloġiku, Mark fil-ħsieb tiegħu juri lil Ġesu bħala liben ta' Alla. Mill-bidu tal-Vanġelu, jiġifieri fl-ewwel vers, sal-aħħar stqarrija ħdejn is-salib biċ-ċenturjun. Mark juri il-qawwa ta' Ġesu fil-konflitt mal-ispirti u mill-bidu tal-Vanġelu Ġesu huwa mimli bl-Ispirtu ta' Alla fil-magħmudija tiegħu u mbagħad jgħid li l-Ispirtu ħarġu fid-deżert biex jiġġarrab mix-xitan. Dan il-bidu joffri il-bażi għal ministeru kollu ta' Ġesu fejn il-konflitt mal-Ispirtu max-xitan jirrikorri fid-diversi stejjer tal-eżorċiżmi. Kull evanġelista kellu qudiemu wkoll il-komunità li għalija qed jikteb il-ġrajja ta' Ġesu u għalhekk fil-kitba tagħhom kienu jagħmlu enfasi fuq xi aspetti tal-ħajja ta' Ġesu, fuq il-ġrajiet u t-tagħlim tiegħu li setgħu jgħinu aktar lil dawk li jaqrawhom u jisimgħuhom. Aħna llum qed ngħixu fi żmien differenti minn ta' Ġesu u tal-evanġelisti u nistgħu nistaqsu wkoll liema huma dawk il-ħwejjeġ li l-aktar jolqtuna biex ngħixu fil-preżent il-Vanġelu. Ħalli nibdew nikkonsidraw vers wara l-ieħor is-silta li qrajna llum, vers 21. U daħlu Kafarnaum, malajr f'jum is-sibt daħal fis-sinagoga u qagħd jgħallem. Mark jibda jiżvolġi l-istorja ġrajja wara l-oħra. Ġesu ara fil-missjoni tiegħu minn Alla imħejja mill-predikazzjoni u l-magħmudija ta' Ġwanni l-Battista. Wara li Ġesu tgħammed minn Ġwanni l-Battista u kien imġarrab mix-xitan fid-deżert, beda jxandar il-Vanġelu u għażel xi dixxib li madwaru biex ikunu xhieda tal-messaġġ tiegħu u eventwalment jixxandar fil-futur minnhom ukoll. Billi beda idur fl-ibliet u l-irħula tal-Gallija, kien ifittex il-post fejn kienu jiltaqgħu n-nies flimkien biex jitalmu u jitolbu, jiġifieri fis-sinagogi, kif għamel Ġesu meta mar Kafarnaum. Meta daħlu Kafarnaum, billi kien jum is-sibt, marru fis-sinagoga u Ġesu għad jgħallem. Kafarnaum kienet belt importanti fuq ix-xatt fil-majstral tal-għadira tal-Galilea, bejn il-frontieri tas-Saltna ta' Erodi Antipa, il-Galilea, u dik ta' Erodi Filippu, il-Gawladintis, madwar 2.5 mili il-bogħod minn fejn tinżel ix-xmara Ġordan fl-għadira tal-Galilea.
L-isem ġej mill-Ebrajk Kafarnaum li jfisser ir-raħal ta' Nawm, identifikata ma' telħum moderna. Minn Nazaret sa Kafarnaum hemm madwar 23 mil li skont is-sinottiċi saret iċ-ċentru tal-attività ta' Ġesu fil-Galilea. F'Mattew kapitlu 4 jgħid li Ġesu telaq minn Nazaret u mar joqgħod f'Kafarnaum u għamel ir-residenza tiegħu fija. Imbagħad f'kapitlu 9 Mattew jisejħilha il-belt tiegħu u San Mark jgħid f'kapitlu 2 kien id-dar. Kafarnaum kienet ċentru tal-Ministeru ta' Ġesu fil-Galilea. Hemm beda il-Ministeru pubbliku billi jgħallem fis-sinagoga tagħha f'jum is-Sibt. Minn barra t-tagħlim hemm wettaq mirakli, fejqan u eżorċiżmi. Minkejja din il-ħidma kollha Ġesu ħassu rrifjutat min-nies ta' Kafarnaum, tant li kienet waħda minn dawk il-bliet li waqgħu taħt il-kundanna tiegħu. Jgħidilna daħal fis-sinagoga u qatt jgħallem, jew inkella beda jgħallem. Luqa jgħid li kienet id-drawa ta' Ġesu li jmur fis-sinagoga nhar ta' Sibt. Is-sinagoga f'Kafarnaum kienet waħda minn fost il-ħafna sinagogi mifruxa mhux biss fil-Palestina imma wkoll f'ħafna postijiet il-barra mill-Palestina. Sinagoga li tfisser ġabra ta' ħwejjeġ jew assembleja ta' nies u l-isem Grieg għal postijiet lut fejn jiltaqgħu biex jitolbu u jitalmu. Bl-Ebrajk Kahal u bl-Aramajk Bet Kenixta. Is-sinagoga huwa post differenti mit-tempju. Tempju wieħed kien hemm li kien il-post ewlieni f'Ġerusalemm għat-talb u s-sagrifiċċji. Wara l-waqgħa ta' Ġerusalemm fis-sena 587 qabel Kristu, kellek ħafna lut jgħixu barra l-Palestina, speċjalment fil-Babilonja. Aktar tard komunitajiet ta' lut li kienu jgħixu f'postijiet oħra bħal fl-Eġittu, jiġifieri komunitajiet tal-lut li kienu jgħixu fid-diaspora. Il-lut fin-nuqqas tat-tempju għall-ewwel imġarraf u anke minħabba il-bogħod bil-mod bdew jiġu organizzati postijiet biex iżommu il-lut maqudin fil-fidi. Il-bidu tas-sinagogi mhuwiex ċar possibilment fil-perjodu tal-eżilju f'Babilonja, imma komplet tiżviluppa fi żmien il-Ġudajiżmu rabbiniku l-aħħar sekli qabel Kristu. B'mod li fi żmien it-Testament il-ġdid, is-sinagoga kienet stabilita bħala parti essenzjali tal-ħajja u l-kult tal-lut. Kull post fl-ibliet u anke fl-irħula kien hemm struttura distinta mwafqa għal dan l-iskop. U anke barra l-Palestina, fejn kien hemm kolonja tal-lut tal-anqas 10 familji, kien ikun hemm is-sinagoga. Is-sinagoga tal-lut kien il-post fejn tiltaqa' il-kongregazzjoni. Hemmhekk il-lut jitolbu, jaqraw l-Iskrittura, jisimgħu tagħlim jew eżortazzjonijiet ibbażat fuq l-Iskrittura. Jekk wieħed rid iwassal xi messaġġ, is-sinagoga kienet il-post opportun għal dan. Fis-sinagoga kien hemm diversi uffiċjali ewlieni fosthom kien il-kap tas-sinagoga, pereżempju Ġajru, jgħid arħon sinagogos, kap tas-sinagoga. Imma mbagħad Salluq għandu kelma speċjali, arħi sinagogos, jiġifieri arċi sinagoga, bħalma kien naqraw mbagħad fl-Atti tal-Apostli Krispu. L-irwol tiegħu kien aktar amministrattiv milli pastorali. Kien imexxi s-sinagoga u jieħu ħsieb l-arranġamenti tas-servizzi. Is-servizzi kienu jsiru s-Sibt u anke fil-jiem tal-festi. L-irġiel u n-nisa kienu joqogħdu għalihom. Is-servizz kien jibda bix-xema mid-Deuteronomju kapitlu 6 li kienet l-istqarrija ta' fidi tal-lut, il-kredu. Wara talba kien isir qari mill-profeti u anke mill-liġi t-Torah. Fis-sinagoga ma kienx hemm għalliem jew rabbi permanenti, għalhekk il-kap tas-sinagoga kien isejjaħ lil kwalunkwe persuna kompetenti biex jindirizza u jesponi il-messaġġ tiegħu. Fi żmien Ġesu ma kienx hemm ħtieġa ta' xi ordinazzjoni rabbinika,
Dan jispjega għala seta' jgħallem fis-sinagoga. Kemm Ġesu u aktar tard San Pawl setgħu jibdew il-predikazzjoni tagħhom fis-sinagogi. Fil-bidu il-missjoni tagħhom ma kien hemm ebda oppożizzjoni jew ostilità għalihom u kull sinagoga kienet opportunità għal komunità biex tisma' l-istruzzjoni tagħhom. Hekk għamel Ġesu f'Kafarnawm u mbagħad anke f'Nażaret u fi bliet oħra. Mark isemmi diversi rakkonti fejn Ġesu kien iżur is-sinagogi. Imma xejn aktar wara Nażaret fejn ma seta' jagħmel ebda miraklu minħabba n-nuqqas ta' fidi tagħhom, ġifieri kapitlu 6. Imma Mark jinkludi diversi okkażjonijiet fejn Ġesu kompla jgħallem, ġifieri minn kapitlu 1 sa kapitlu 14 isemmi okkażjonijiet fejn kien jgħallem. Meta qed jgħid qatt jgħallem għandna l-imperfett li turi azzjoni kontinwa fil-passat. Allura jidher illi meta Mark qed juża l-imperfett qed jagħmel enfasi fuq l-azzjoni durattiva, jiġifieri kien jgħallem. Skont il-protokoll tas-sinagoga kif semmejna qabel, Ġesu kien ikun mistieden li jgħallem, ifisser li kien tal-anqas magħruf mal-kbarat tas-sinagoga bħala rabbi. Mark irid juri b'mod ċar il-funzjoni ewlenija tal-missjoni messjanika ta' Ġesu, jiġifieri il-komunikazzjoni divina. X'kien qed jgħallem Ġesu? Hawn sempliċement jgħid li kien jgħallem. Il-kontenut ta' tagħlim ta' Ġesu aktar x'kien il-Vanġelu Ewangelion b'xara tajba li għandna summarju tagħha fl-ewwel kapitlu vers 15 illi nqara il-ħadd li għadda. Iż-żmien huwa mitmum u s-salta ta' Alla waslet inmu emnu fl-Evanġelju. Dan jidher ukoll f'Mattew kapitlu 4 fejn jgħid li Ġesu kien idur fil-Galilija jgħallem fis-sinagogi, ixandar l-Evanġelju tas-salta, jiġifieri l-aħbar it-tajba li waslet is-salta ta' Alla u imbagħad ikompli d-diskors tal-muntanja Mattew minn kapitlu 5 il-qudiem. Fil-vers 22 għandna in-nies baqgħu mistaġba bil-mod tat-tagħlim tiegħu għax beda jgħallimhom bħal wieħed li għandu seta' u mhux bħal kittieba. Il-Vanġelu tiegħu Mark rid juri mill-bidu il-karatteristika fil-personalità ta' Ġesu bħala wieħed li għandu seta'. F'dawn l-ewwel rakkonti il-qarrija ta' Mark ma jafux dwar x'kien jgħallem Ġesu f'Kafarnawm, imma jafu li ju jgħallem b'seta' bil-Grek euksusija, awtorità, illi hija ripetuta darbtejn f'dan it-testana, vers 22 dan li qrajt, u mbagħad iktar il-qudiem fil-vers 27. U jafu wkoll bl-effett li jittgħallem tiegħu b'seta' kien qed iħalli fuq in-nies. F'dan il-vers jgħid mistaġbin, fil-vers 27 staġbu. U saħansitra l-ispirtu ħażin imniġġes melub imġiel joħroġ fil-vers 26. Bekk qiegħed dan il-miraklu f'kuntest aktar wiesa' milli ta' wieħed li jagħmel mirakli biss. Il-fatt li Mark jirrepeti il-kelma b'seta' jindika li juried li l-ewwel ġrajiet ta' Ġesu in konnessjoni mal-ewwel tagħlim u l-ewwel miraklu, jiġifieri azzjoni ta' qawwa, jidhru li huma konnessi mill-qrib ma' xulxin. Ġesu mhux biss għandu s-seta' fi kliemu imma wkoll jaġixxi b'qawwa. Ftit iktar tard fit-tieni kapitlu ta' Mark insibu li Ġesu f'kontroversji mal-kittieba u l-Farizej fejn juri li għandu seta' divina billi jaħfer id-nubiet u jafferma wkoll li hu s-sit mulej, kurjos, tas-sibt ukoll. Il-verb mistaġbin, illi bil-Grek huwa ekplesso, fl-attiv ifisser aġġeb, jaġġeb, imma fis-70 jiġifieri il-Bibja tal-Antik Testament bil-Grek u fit-Testament il-ġdid insibuh fil-passiv biss, fl-imperfett, jiġifieri li tkun maġġeb minħabba xi biża' jew xi ħaġa li ġġib l-istaġib. Drabi oħra l-verb huwa segwit minn raġuni għal xi ħaġa jew għal xi ħadd.
bħalma hu l-każ hawnhekk minħabba it-tagħlim. U allura qed jindika r-raġuni tal-emozzjoni, l-imperfett u durattiv marbut mal-azzjoni tat-tagħlim ta' Ġesu, possibilment li mill-mument li beda jgħallem in-nies kienu maġba. Hemm min jinnota li Mark għandu referenzi għall-istaġib tan-nies anke b'użu ta' verbi oħra kif fil-każ fil-vers 27 bħala karatteristika tal-Vanġelu tiegħu. Dan ir-respons għal Ġesu u l-Vanġelu tiegħu ma jindikax il-fidi, imma Mark irid juri l-ħtieġa tal-mixja mill-istaġib lejn il-fidi. Wieħed jistaqsi jekk in-nies kienux maġbin bil-mod kif kien jippreżenta t-tagħlim tiegħu jew inkella kienu maġbin bil-kontenut radikali tat-tagħlim u l-idejat tiegħu. L-istudjużi huma maqsuma. Wieħed jistaqsi jekk hux it-tnejn, il-mod u l-kontenut. Irridu ngħidu li l-aħħar parti tal-frażi hi kawżali introdotta bil-kelma għax, jiġifieri qisu ir-raġuni li tesprimi għala n-nies kienu maġba, segwita bl-espressjoni avverbjali komparattiva bħal, meta ngħidu bħal qed jikkompara, li użata darbtejn f'dan il-vers, waħda pożittiva u oħra negattiva. Għax jgħallem bħal wieħed li għandu s-seta, mbagħad negattiva, u mhux bħal kittiba li kienu magħrufin bħala awtoritajiet fil-liġi u t-tagħlim teoloġiku. Din il-kelma seta, awtorità, eksusija, Ġesu kellu qawwa divina u n-nies kienu għarfu din il-qawwa divina. Wieħed jinnota meta Ġesu kien juża din l-espressjoni jien ngħidilkom u mhux hekk jgħid il-mulej, meta kien jitkellem mill-erf tiegħu fit-tagħlim, fid-diskussjonijiet u anke fil-kontroversi, u kien jgħallem bħal mgħallem li ma kellu ebda bżonn ta' awtorità oħra ħlief tiegħu. Fil-Vanġelu ta' Mark, Ġesu ta' spiss u spiss indirizzat f'kuntest li jaffermaw l-awtorità tiegħu bħala mgħallem, didaskale. U l-aħħar każ li nsibu ta' mgħallem didaskale f'San Mark meta il-kittieb japprova il-kliem ta' Ġesu sewa qiegħed tgħid mgħallem fuq rigward il-liġi. Jew inkella rabbi din jużawha d-dixxiepli kemm Pietru u anke Ġuda meta mar ibusu. Sempliċement indirizz hawnhekk. U mhux bħal kittiba. Min kienu l-kittiba? Fil-Vanġelu l-iskribi jew il-kittiba l-istess ħaġa huma spiss imsemmija u kienu interpreti jew għalliema tal-liġi tal-Antik Testament. Ma kienux sempliċi segretarji jew skrivani. Għallut l-aktar ħaġa għażiża u qaddisa għalihom kienet it-Torah, il-liġi. L-10 kmandamenti kienu l-qalba tal-liġi. Imma bil-liġi l-lut kienu jifhmu l-ewwel 5 kotba tal-Bibja, l-Pentatewku. Kienu jemnu li l-liġi kienet mogħtija direttament minn Mosè. Kienu jqisu t-Torah bħala divina u għalhekk kienet ir-regola għal ħajja u l-fidi. Fija ssib dak kollu meħtieġ biex tmexxi l-ħajja. Dan ifisser li t-Torah kellha tkun studjata bir-reqqa. Billi t-Torah tikkonsisti fi prinċipji kbar u wiesa' jisservi ta' gwida għal ħajja kollha u għalhekk meħtieġ li dak li huwa impliċitu jiġi espress f'liġijiet u regoli. Dan kollu wassal biex jitrawmu l-iskribi li kienu esperti fil-liġi mogħtija għall-istudju tagħha u jisiltu regoli minna dak li kien impliċitu fija. Dawk li kienu malma fil-liġi kienu jissejħu rabbi. L-iskribi kienu jippruvaw mill-prinċipi l-kbar tar-liġi joħorġu regoli għal ħajja ta' kuljum. Dan ma' żmien wassal biex jitfasslu ħafna liġijiet u regoli li taqlu il-ħajja tan-nies u taw lir-reliġjon bixra legalista. L-iskribi kienu jemnu ħafna fit-tradizzjoni orali, jiġifieri għaddu t-tagħlim tal-liġi u l-iżvilupp tagħha bil-fom minn ġenerazzjoni għall-oħra mingħajr ma kienet miktuba. Għalihom it-tradizzjoni orali kienet torbot
bħal liġi miktuba. Din it-tradizzjoni rabbinika rat l-ewwel kitba tagħha fis-sena 200 wara Kristu bil-Mixna. Meta l-iskribi kienu jinterpretaw jew jgħalmu il-mod tagħhom kien billi appellaw għal dak li tgħid l-Iskrittura jew għal kliem u l-ġrajiet bit-tradizzjoni rabbinika tal-Alliem Lut. L-iskriba ma kienx jagħti deċiżjoni fuq l-awtorità tiegħu imma jikkwota l-awtoritajiet ta' qablu. Isaħħaħ l-argument tiegħu bi kwotazzjonijiet mill-allima legali tal-imoddi. Fit-tagħlim Ġesu kien differenti mill-iskribi, il-mod kif kien jgħallem u l-andament tat-tagħlim tiegħu kien bħal rivelazzjoni ġdida. Ġesu kien jgħallem b'awtorità personali differenti mill-iskribi. L-awtorità tiegħu ma kienx tibbaża fuq kwotazzjonijiet preċedenti jew esperti legali. Ġesu kien indipendenti ma kellu ebda bżonn ta' awtorità esterna. Ġesu jitkellem il-leħen ta' Alla li ġab atmosfera friska mis-sema u din iċ-ċertezza pożittiva fuq fommu kienet bil-maqlub ta' ħafna kwotazzjonijiet li jibqgħu plawsibbli. Din l-awtorità personali kienet qed tinħass u ġibdet l-attenzjoni tan-nies preżenti, ibbażata fuq l-ispirtu li kien niżel fuqu fil-Magħmudija u l-awtorità tiegħu kienet ġejja minn Alla u nnifsu kien liben ta' Alla. Vers 23. Mela jkun hemm fis-sinagoga tagħhom raġel bi spirtu ħażin li qabad jgħajjed u jgħid: aħna x'għandna x'naqsbu, Ġesu ta' Nażaret, ġejt biex teqridna, jien naf minn int il-Qaddis ta' Alla. Jekk il-kliem ta' Ġesu ġiel lin-nies jistaġbu fis-sinagoga, l-emejjel tiegħu ġielhom aktar. Ġesu hawn ikompli juri l-awtorità tiegħu kontra l-qawwiet ta' dlam. Għandna raġel maħkum mill-ispirtu ħażin li jidħol fis-sinagoga, il-personalità tiegħu tant kienet maħkuma mill-qawwiet ta' dlam li kienu jaħkmu rida tiegħu, imma quddiem Ġesu ix-xitan ħass il-periklu tiegħu u beda jgħajjed qawwa. Mela jkun hemm raġel, għandna t-tieni kelma li qed fil-bidu li tfisser malajr jew imma hawnhekk ma tfissirx hekk, sempliċement mela. Etus jekk f'sens temporali allura tesprimi mixja drammatika kieku minnu fih wara li Ġesu temm jgħallem. Imma forsi hawn aktar b'funzjoni transitorja, imbagħad mela. Ftit diffiċli tkun taf jekk dan ir-raġel kienx qiegħed jew daħalx fis-sinagoga. Fis-sinagoga tagħhom meta jgħid tagħhom, Mark qed jifhem li din is-sinagoga li jissoltu Ġesu u d-dixxipli tiegħu kienu jmorru fiha, jew forsi jrid jindika li Ġesu huwa estranju għar-reliġjon tradizzjonali tagħhom. Ġesu beda jgħallem fis-sinagogi u kompla l-missjoni tiegħu fiha għalkemm ma kienx milquh fis-sinagoga ta' pajjiżu Nażaret u jwissel id-dixxipli li jagħtu jkunu msawta fis-sinagogi. Tidher ftit stramba kif dan ir-raġel bi spirtu ħażin kien fis-sinagoga għaliex din il-kundizzjoni kienet tagħmlu ineligibbli għat-talb fis-sinagoga. Però s-sinagoga ma kienx ikollhom qassa mal-bieb u allura dan seta' jidħol. Qed jgħid raġel bi spirtu ħażin, maħkum jiġifieri minn spirtu mniġġes, traduzzjoni litterali en pneumati akatarto li tfisser fi spirtu mniġġes, dik il-prepożizzjoni en bil-Malti bi imma kieku fi hija assoċjattiva illi fl-Aramajk tesprimi assoċjazzjoni li turi taħt l-influenza ta' xi ħadd. Din tissuġġerixxi li dan ir-raġel kien kompletament maddas megħlub mill-ispirtu ħażin. Din tidher aktar probabbli mill-identità konfuża li mbagħad insibu fil-versi 24-25 għaliex hawnhekk f'dan il-vers 23 ir-raġel jgħajjad fis-singolar. Fl-24 ir-raġel jitkellem fil-plural, aħna x'għandna x'naqsmu. Jindika li ir-raġel u l-ispirtu mniġġes twaħdu. Imbagħad fil-vers 25 Ġesu jikmandah fis-singolar. Il-kuntest juri li qed jikmanda l-ispirtu mniġġes. L-aġġettiv imniġġes jew ħażin fit-Testament il-ġdid għandu żewġ tifsiriet relatati.
dak li huwa mniġġes jew mhux safi kultikament jew f'sens ċerimonjali. Dan jinkludi pereżempju ikel mhux safi. Jew dak li huwa moralment imniġġes jiġifieri ħażin. Kważi fil-każi kollha din it-tifsira nsibuha fil-frażi spiritu mniġġes jew xitan mniġġes, spiritu jew xitan ħażin. Mark juża spiritu mniġġes jew ħażin jew xitan kważi l-istess. Spiritu mniġġes qisu qed jissuġġerixxi t-tinġis jew impur fis-sens ta' midneb. Xitan qed jissuġġerixxi l-ħażin. In-nies kienu jqisu l-imġiba ta' dan ir-raġel imniġġes taħt qawwa li ġejja minn barra li kien maħkum immexxi mix-xitan. Mhijiex kwistjoni ta' tinġis ritwali bħal meta tmixxi ħaġa mejta jew projbita, huwa msejja hekk minħabba r-reżistenza tal-ispirtu għal dusija ta' Alla. U qabad jgħajat u jgħid, nistaqsu min kien qed jgħajat jekk hux ir-raġel jew l-ispirtu ħażin. Meta jkun hemm pussess mill-ispirtu, il-personalità tax-xitan tieħu kontroll tal-bniedem. Forsi x-xitan kellu rabja bil-preżenza ta' Ġesu iktar mill-raġel jgħajat għal għajnuna. L-ispirtu jaf u jibża mill-qawwa ta' Ġesu biex jeqret l-influenza tiegħu. Aħna x'għandna x'naqsmu Ġesu ta' Nażaret ġejt biex teqridna, dan ir-rakkont huwa l-ewwel eżorċiżmu fil-Vanġelu ta' Mark. Ix-xitan li jitkellem permezz tar-raġel jopponi għal Ġesu li jidħol fis-saltna tal-ħażin. Fl-Antik Testament ftit li xejn jissemmew l-eżorċiżmi, eċċezzjoni fl-istorja ta' Sawl li kellu spiritu ħażin li kien iħabbtu. U meta David kien idoq l-arpa, Sawl kien iħossu aħjar fil-ewwel ktieb ta' Samwel. Fl-istorja ta' Tobit jgħid li r-riħa tal-ħuta żammet il-bot id-demonju. Giuseppe Flavio, l-istoriku ludi, jiddeskrivi xi forom ta' eżorċiżmi imwettqa minn Salamun u minn Elazar fi żmienu. Anke f'Qumran insibu wkoll il-kunċett tal-eżorċiżmu, imma forsi aktar fuq id-diviża milli eżorċiżmu propju. F'dan l-isfond in-nies fi żmien Testament il-ġdid kienu jemmnu fil-preżenza tal-ispirti u fl-eżorċiżmi. Fit-Testament il-ġdid l-eżorċiżmu huma numerużi f'Mattew, Mark, Luqa, Flatti. Insibu fejn l-eżorċiżmu kien ipprattikat min-nies biex jaqalgħu l-għajxin billi jkeċċu x-xjaten, Atti kapitlu 17. Mark juri li Ġesu wetta eżorċiżmi ġifieri tkeċċija tax-xitan jew spirti ħżiena mingħajr l-użu ta' formuli jew kliem partikolari ta' eżorċiżmu u murija bħala mixja rebbieħa fil-ġlieda kontra x-xitan u l-ħakma tiegħu. L-ispirti ħżiena kienu jarfu lil Ġesu u l-iskop tiegħu u jaqbdu jgħajtu bħala mezz ta' diviża. L-ispirtu ħażin beda jgħajat aħna x'għandna x'naqsmu. Din l-espressjoni idiomatika semitika għandha diversi tifsiriet possibbli, litteralment x'inhu għalina u għalik, x'hemm tagħna jew tiegħek. Jiġifieri x'għandna aħna u int komuni bejnietna, x'għandna x'naqsmu miegħek, xi trid magħna. Bħal meta tgħid għamel affarik, itlaq u ħallina weħedna. Din l-espressjoni nsibuha diversi drabi fl-Antik Testament, tista' tkun espressjoni ebrajka ta' ostilità bħal meta fil-ktieb tal-imħalfin ġeftaħ lis-sultan Ammon jgħid x'hemm bejni u bejnek ġejt biex taħbat għalina farti jew inkella ċaħda ta' interess komuni. F'Ħosea x'għandna x'naqsmu mal-idoli Efraim. Insibuha fil-Vanġelu ta' San Ġwan kapitlu 2 fit-tix ta' Kana fejn jgħid Ġesu x'hemm bejni u bejnek mara, letteralment x'hemm għalija u għalik. Hawnhekk ċertament m'għandniex ostilità, l-espressjoni twarrab intħil u interferenza minn xi ħadd li ndaħal bla bżonn fejn ma jesowx, imma l-qawwa tagħha toħroġ mill-kuntest stess. Ġesu ta' Nażaret, l-Ispirtu jgħajat l-isem ta' Ġesu, isemmi l-isem biex jikseb il-qawwa fuq Ġesu bil-formola maġika li jsejjaħ l-isem. Li tkun taf l-isem hemm qawwa. Kienu jemmlu f'dak iż-żmien li jekk ix-xitan ikun jaf minnu Ġesu ikollu seta' fuqu. Jirrifletti l-idea li l-użu tal-isem preċiż minn spirtu oppost jiggarantixxi seta' fuqu.
L-ispirti ħżiena jarfu lil Ġesu u l-ħsieb tiegħu u jgħidu hekk f'attentat ta' self-defense. Nażaret hija l-belt fejn trabba Ġesu minn tfulitu sakemm ħareġ jippriedka. Hemm min jara ma' dan l-isem din il-belt konnessjoni mal-kelma Ebrajka netzer li tfisser fera fil-ktieb ta' Eżajija jew mal-kelma Nazir ikkonsagrat. Għalkemm dawn iż-żewġ tifsiriet jidhru sfurzati, din tal-aħħar jista' jkollha iktar il-favur bit-titlu mogħti lil Ġesu mill-Ispirtu il-Qaddis ta' Alla. Mhijiex stqarrija ta' fidi imma tentattiv biex iwarrab il-qawwa ta' Ġesu bħalli kieku l-Ispirtu qed jgħid aħna naħdmu fi sferi differenti. Dan it-titlu u flok għax Ġesu huwa l-Qaddis li ġie illi jeħles lid-dinja minn dak kollu li mhux qaddis. Dak li qed iħabbat lill-Ispirtu mhuwiex l-oriġni terrena ta' Ġesu Nażaret imma l-qdusija tiegħu. Dan it-titlu il-Qaddis ta' Alla jista' jfisser il-bniedem qaddis ta' Alla, imma Mark probabbilment qed jifhem bih bħala titlu messjaniku. Ix-xitan jaf in-natura spiritwali ta' Ġesu li hu l-Messija ta' Alla, jifhem aktar mill-familjari u d-dixxipli, anke Pietru stqar li Ġesu huwa l-Messija, imma kien imċanfar għax ma femx. Forsi f'Mark l-aktar li fehem lil Ġesu kien iċ-ċenturjun dejn is-salib meta qal dan il-bniedem kien tassew bin Alla. Imma isemmi wkoll il-funzjoni tiegħu ġejt biex teqridna hija mistoqsija ma tista' tkun anke possibbli bħala frażi deklarattiva statement. Int ġejt biex teqridna. Teqridna turi l-iskop ta' Ġesu. Ix-xitan jiddikjara li hu sħabu jafu għalfejn ġie Ġesu biex jagħmel ġudizzju minnu. Il-wasla tas-salna ta' Alla kien ifisser it-tmiem tal-qawwa tax-xitan. Hawnhekk juża il-plural fil-pronomi għalina, lilna, teqridna, x'ifisser? L-ispirtu u r-raġel jew li hemm ħafna spirti jippossessaw lir-raġel, jew li l-ispirtu mniġġes fisem sħabu jekk Ġesu ġex jeqret il-qawwiet demoniaċi kollha. Vers 25, imma Ġesu ikmandah, iskot qallu oħroġ minnu. Ir-risposta ta' Ġesu ma kienx bi kliem ta' spjegazzjoni imma bi kliem ta' qawwa. Minkejja l-għarfien tal-ispirtu ħażin u ma għandux seta' quddiem il-Messija ta' Alla. Mingħajr ma juża xi formula maġika jew ritwali, Ġesu jikmanda b'qawwa bil-kelma biss. Jikmanda din il-kelma f'diversi ċirkustanzi insibuha imma hi favorita f'konnessjoni max-xitan. Pereżempju f'kapitlu 8 fuq dan kellimhom ċar Pietru ġibdu lejh u beda jlumu. Iżdu dar ħares lejn id-dixxipli tiegħu u ċanfar lil Pietru qallu itlaq minni ja xitan għax m'intix taħseb il-ħwejjeġ ta' Alla imma f'dawk tal-bnedmin. Meta Ġesu fejjaq tifel u ħelsu mix-xitan f'Mark kapitlu 9, Ġesu meta ra l-folla tiżdied għeddet blaħrax lill-ispirtu ħażin u qallu ja spirtu mbikkem u trux, jinnordnalek oħroġ minnu u la terġax tidħol fih għad tiżjed. Ġesu fl-eżorċiżmu huwa dirett bi kliem qasir, iskot u oħroġ minnu, kliem qawwi biżżejjed biex l-ispirtu ħażin jiġi mkeċċiel barra mill-bniedem. Ġesu jordna s-silenzju, iskot f'konnessjoni max-xitan, kmand li jidher hawnhekk u f'konnessjoni ma' fejqan ieħor fil-kapitlu 1 vers 43, Ġesu fejjaq wieħed lebrus u widbu bisħieħ batu mal-ajru qallu qis li ma tgħid xejn lil ħadd iżda mur urri ruħek lill-qassis. Fuq livell wieħed l-ordni għas-silenzju tista' tkun mifhuma bħala mezz difensiv tal-eżorċist kontra il-qawwa li x-xjaten għandhom li jaqta' fil-qosor is-self-defense tal-ispirtu ħażin invirtu tal-għarfien u li jippronunċja lill-ismu. Imma forsi wkoll iżomm is-sigriet messjaniku minn implikazzjoni popolari perikoluża. Imma fil-vers 34 jagħmel ċar li hemm aktar involut u ħareġ għad kbir tax-xjat li ma kienx iħallihom jitkellmu għax huma kienu jafu min kien. Hawnhekk jgħid int il-qaddis ta' Alla bniedem ikkonsagrat lil Alla. Għal Ġesu dan ifisser ħafna minn hekk, aktar minn hekk, għax hu kien l-istess iben tal-Alla.
Imbagħad l-ispirtu ħażin lir-raġel beda jħabbtu ħafna jgħajja tajta kbira u ħareġ minnu. Ġesu ġie f'konfront mal-qawwiet ta' dlam ineżżagħhom mis-seta u quddiem l-awtorità tiegħu dawn il-qawwiet jgħajtu bi sfida joħorġu l-barra mbikma. Qabel ma l-ispirtu imma ħareġ minnu jagħmel żewġ ħwejjeġ, beda jħabbtu jew tefgħu jitkawweġ u għajja tajta kbira. It-tkawwiġ u l-għajta juru reżistenza għalkemm kienet ineffettiva. Anke Ġesu qabel ma miet jgħid għajja tajta kbira qawwija. Forsi l-għajta tal-Ispirtu hija bħalli kieku għajta ta' mewt, imma Mark ma jgħid xejn. L-Ispirtu ħareġ minnu bil-verb ex erchomai għandha l-prepożizzjoni li tfisser out of imwaħla ma' dan il-verb. U anke l-Vanġeli sinottiċi l-oħra jużaw dan il-verb għall-ispirti li joħorġu minn persuna. Però Mark għandu karatteristika illi jumbat jerġa' juża din il-kelma ek jisu out of wara il-verb. Allura jisu jirrepetija darbtejn. Come out of him. Allura oħroġ il-barra minnu, mbagħad aħna ngħiduha oħroġ minnu. Ara Mattew u Luqa flok ek jużaw apo, prepożizzjoni oħra li tfisser l-istess, ma din hija xi ħaġa iktar stilistika. Meta Ġesu qed ifejjaq lil dan ir-raġel bil-kelma ta' qawwa mingħajr xi kliem ta' seħer juri il-karattru soprannaturali tal-fejqan u din il-qawwa tal-kelma li tfejjaq tkompli s-saħħa l-awtorità tiegħu. Ġesu seta' jagħżel kwalunkwe miraklu biex jafferma l-awtorità vera tiegħu, imma għażel l-eżorċiżmu li għandu valur simboliku. Fil-Vanġelu ta' Mark Ġesu ġie biex jieleb il-ħażen u jġib is-salvazzjoni. Beda il-ħidma bil-ministeru u t-tagħlim u fejqan fis-sinagogi. Kemm it-tagħlim u l-fejqan huma ħaġa waħda fl-opra tas-salvazzjoni. Il-kol staġbu u bdew jistaqsu lil xulxin jgħidu dan x'inhu x'tagħlim ġdid mogħti bis-seta' sal-ispirti ħżiena jekk m'għandha huma joqogħdu għalih. L-istaġib tan-nies huwa karatteristika fl-istejjer tal-mirakli fil-Vanġelu u jservi biex jikkonferma il-miraklu u l-istorja tispiċċa b'sens ta' ferħ u biża' fl-istess waqt. Hawnhekk Mark juri lin-nies jistaġbu u juża verb ieħor u n-nies jirrispondu għal ministeru ta' Ġesu billi jistaġbu. Dan x'inhu x'tagħlim ġdid mogħti. In-nies qed jistaqsu jesprimu l-fehma tagħhom li dan it-tagħlim u ġdid f'dak li għandu x'jaqsam mal-kwalità li hu differenti minn ġdid f'dak li għandu x'jaqsam rigward iż-żmien. U jgħid bis-seta li hawn qed juri tirreferi u tesprimi il-manjiera b'seta, jiġifieri tagħlim ġdid fil-kwalità bis-seta. Dan x'inhu? Dan hu tagħlim ġdid, dan hu tagħlim ġdid b'awtorità warajh. Namlu wkoll osservazzjoni oħra fuq il-frażi sal-ispirti ħżiena jikmanda. Il-kelma sa jew saħansitra bil-Malti hija l-kelma Griega kai li bl-Ingliż nittraduċuha and jew u li hija komunissima ħafna fil-Testament il-ġdid, però għandha wkoll sens differenti skont is-sensi differenti jew iċ-ċirkustanzi differenti. Hawnhekk kai m'għandix is-sens ta' u imma qiegħda użata bħala avverbju li tfisser sa jew saħansitra even għandha s-sens ngħidulu ascensiv, inklinat li jieħu l-fuq, li fil-grammatika li iżżid tagħmel aktar b'saħħtu. Allura t-tradizzjoni ma tkunx x'tagħlim ġdid mogħti bis-seta u l-ispirti ħżiena jikmanda, imma x'tagħlim ġdid mogħti bis-seta sal-ispirti ħżiena jikmanda, ara x'sens għandha differenti. Enfasi li l-kelma awtoritattiva ta' Ġesu fuq l-ispirti ħżiena hija aktar ta' staġib milli l-kelma awtoritattiva tiegħu fit-tagħlim li għamlet ukoll staġib. Dan għax Ġesu saħansitra jikmanda l-ispirti joħorġu. Wara li jarfu l-awtorità ta' Ġesu fit-tagħlim, issa jarfu wkoll l-awtorità ta' Ġesu fuq l-ispirti ħżiena. Qatt qabel ma kienu semgħu kelma b'seta' Ġesu għamallem li jiddikjara kelma mingħajr riservi.
Hemm min jissuġġerixxi li n-nies baqgħu mistaġbin għax Ġesu keċċa l-Ispirtu mingħajr kliem ta' maġija jew seħer. Imma Ġesu wettqu b'kelma ta' kmand. U possibbli wkoll li l-eżorċiżmi ma kienux tant komuni jew inkella s-suċċess tagħhom ma kienx xi ħaġa frekwenti. L-awtorità tiegħu fit-tagħlim u s-seta tiegħu fil-fejqan huma imwaħdin. It-tagħlim tiegħu b'awtorità iħejji lin-nies biex jirċievu s-seta tiegħu li jfejjaq u s-seta tiegħu li jfejjaq tikkonferma il-Ministeru tiegħu ta' tagħlim b'awtorità. Nistaqsu, meta n-nies kienu jistaġbu ifisser li kienu jemmnu? Ħafna drabi n-nies ordinarji kienu jemmnu, tant li jgħid li l-fama tiegħu xterdet. Insibu anke nies li kellhom responsabilità bħalma kien Ġajru kap tas-sinagoga li jemmen. Iżda dawk li kienu responsabbli mill-ħajja reliġjuża tan-nies bħall-iskribi u l-Farizej baqgħu ma jemmnux. Anzi jakkużaw lil Ġesu li qed jidej u akkużaw li jiekol mal-mitinbin u l-pubblikani. L-atteġġjament tagħhom lejn Ġesu kien li huma bħala responsabbli fi ħwejjeġ reliġjużi rridu jaraw jekk kien xi profeta li seta' jiżgwida lin-nies, jekk kienx konformi mal-Iskrittura u t-tradizzjoni. Imma f'Ġesu raw teddida għall-istatus personali tagħhom huma li kienu jfittxu dejjem l-ewwel postijiet, popolarità quddiem in-nies, huma kienu marbutin ma' tradizzjonijiet fl-interpretazzjoni tal-Iskrittura, tant li jollewa il-fuq daqsa. Imma Ġesu iwarrab il-preċetti tal-bnedmin li kienu saru aqwa mill-Iskrittura u fuq kollox l-integrità personali tagħhom sabet il-kundanna qibsa ta' Ġesu. L-aħħar vers u l-fama tiegħu malar xterdet mal-inħawi kollha tal-Galilea. Il-fama tiegħu xterdet fl-inħawi kollha tar-reġjun tal-Galilea. Mark ikompli jurina dan b'mod prominenti fl-ewwel parti tal-Vanġelu, hekk kif l-istorja ta' Ġesu tkompli tiżvolġi xi drabi kontra r-rieda tiegħu. Fl-ewwel kapitlu u quddiem il-bieb inġabret il-belt biħġara jew kulħadd jistaqsi għalik. Hekk li Ġesu f'ebda belt ma seta' jiżder iżjed bid-der imma kien jibqa' barra fil-kampanja u kienu jmorru ħdejh nies minn kull imkien. Fit-tieni kapitlu in-nies semet li kien id-dar u nġabru bosta hekk li ma kienx hemm fejn joqgħod iżjed. Wieħed jinnota b'mod partikolari ir-rifjut ta' Ġesu li jħalli x-xjagħtin jitkellmu, mhux sempliċement għax kienu jafu ismu u għalhekk jippossiedu ċerta miżura ta' qawwa, imma għaliex huma kienu jafu lilu l-identità tiegħu bħala liben Alla. Spiss dan is-silenzju huwa mifhum bħala parti mill-pjan ta' Mark li jikkostitwixxi li ngħidulu s-sigriet messjaniku. Sew jekk wieħed jaqra l-eżorċiżmu fuq livell litterali kif jagħmlu xi kulturi, jew fuq livell psikoloġiku u simboliku bħala struttura ta' oppressjoni jew inġustizzja. Huma jitkellmu dwar l-esperjenza umana reali ta' skavitu ta' qawwiet illi jassru u jeqirdu l-abilità li tagħmel deċiżjonijiet liberi u responsabbli dwar ħwejjeġ importanti. Ix-xjagħten juru intwizzjoni, insight kbira meta jindunaw li Ġesu ġie ta' bilħaq biex jeqridhom. Is-salta ta' Alla jiteddida għas-salta tax-xitan tal-ħażen. Din l-istorja turi l-irwol ta' Ġesu. Jekk is-salta ta' Alla waslet, allura l-ordni preżenti fid-dinja u mirbuħ. L-ispirtu ħażin li jiddomina d-dinja se jiġi mkeċċi minn Ġesu. Erf ġdid qed jiġi mifrux. Jekk forsi qabel ma der Ġesu seta' jiġi maħsub illi l-perversità umana hija irreversibbli, Ġesu juri l-kuntrarju għaliex bl-awtorità u bid-deċiżjoni tiegħu jeħles lil bniedem. Dan seħħ ta' bilħaq għaliex Ġesu għallem b'awtorità, kapaċi jsammar id-dinja għax hu fiċ-ċentru. Meta hu mismuh sew naslu biex bħas-Samaritana ngħidu ejja waraw bniedem li qal li kull ma għamilt. Tgħidu dan huwa l-Messija, Ġwanni kapitlu 4. Ġesu kapaċi jiġbed l-attenzjoni tas-semmija kif sajjiet jiġbed il-ħut mill-ilma jibqgħu bla nifs. Ġesu mhuwiex għallem ieħor tal-ħajja imma huwa l-awtur tal-ħajja stess. L-awtorità tiegħu taqbes il-katedra biex tilħaq il-qalb u jaf x'hemm fil-qalb ta' kull bniedem. Ġesu ifejjaq b'awtorità. Kien l-ispirtu ħażin l-ewwel irrisponda għal kliem ta' tagħlim ta' Ġesu, iħares lejn Ġesu bħala invażur f'din id-dinja li kien taħt il-kontroll tax-xitan. L-ispirtu ħażin ara fl-awtorità ta' Ġesu
u prova jaħtafa bl-għajta tal-isem Ġesu. Iżda ma ħadmitx għax Ġesu ma għandu ebda djufija li tbeżza lil qalbu. Ġesu mhux eżorċista li juża l-awtorità ta' ħaddieħor, imma hu l-awtorità. Fir-reliġjon tagħna nużaw il-possessiv u ngħidu mulej tiegħi. Ix-xitan kapaċi jgħid Ġesu u l-mulej, imma ma jistax jgħid Ġesu u l-mulej tiegħi. Ġesu isalva b'awtorità, kulħadd baqa' mistaġeb fis-sinagoga anke jekk l-ispirtu ħażin qobda. Ġesu salva bniedem mix-xitan li kien maħkum. L-ispirtu ħażin ipprova jirreżisti. Ġesu seta' li ried jeqret lix-xitan u lir-raġel, imma Ġesu ried ikeċċi lix-xitan u jisalva lir-raġel fejqu. Ġesu għandu awtorità fis-sema u fl-ard u ma għandniex nibżgħu minnha, jibża biss minn ma jridx jersaq lejh u jużah għal ġittana. U kien imsallab miet minħabba fina u bis-seta tiegħu irxoxta u bil-qawmen tiegħu aħna stajna insiru uliet il-glorja. Jekk is-saltna tal-Alla waslet, kollox jiġi mġedded u trasformat bil-qawwa tiegħu. Issa inkantaw flimkien il-missierna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom għala li jista' kollox. Il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. You
dak il-kant sabiħ ta' l-innu tal-aħħar naslu fit-tmiem din ix-xandira diretta mis-santwarju ta' Pinu fejn wassalnilkom il-lezzjo divina għal dan ir-rabaħat ta' matul is-sena minn Monsinjur Anton Mizzi. Waqt li nixtiequlkom il-komplament ta' ġimgħa tajba fil-kumpanija wkoll tal-kelma Alla li tkompli takkumpanjana f'kull pass tagħna matul din il-ġimgħa li ġejja. Infakrukom li issa il-lezzju divina li jmiss tkun bħallum ġimgħa il-ħadd li ġej li jkun il-5 ħadd fi żmien ta' matul is-sena dejjem is-santwarju ta' Pinu fis-6:30 ta' filgħaxija. Sakemm niltaqgħu dakinhar mill-ġdid kull barka u ġid fil-Mulej Ġesu.